Jien Sister Teresa nsellim lekun il-ekar programm ieħor fejn tagħmar Mallem, il-paċi miegħek. Nsejħu Trinità Qaddisa fostna fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Illum semmi għandna programm ieħor ferm interessanti. Sejlan għana mal-Mallem tagħna Ġesu u jurina li hu mimli modrija għal-bniedem. Għalik u għalija, għax jaf kemmu tqil il-madmat li qed inġorru, il-madmat ta' ħajja li tħossa qed tinfena bil-mod il-mod. Sa nirriflettu fuq silta li sa semmilna l-mewt, kelma li tbeżżana, imma se turina wkoll li Alla u l-ħajja bla tmiem u allura u jaraf tajjeb ħafna dak li jien u int qed nimmissjaw, dak li insterqilna fil-bidu. Dan kollu jnissel Ġesu tagħna ħnina miżerikordja lejja u lejk u llum jixtieq jagħmel minn kollox biex jeħlisna miċ-ċirku erridi tal-biża tal-mewt li jinkwetana ferm. Jekk induru lejh anke jekk nkunu għaddejjin minn widin imdalma ta' nkwiet u għandu l-qawwa li jerfana, iferraħna, jeħlisna mill-ħofra u jibdel l-għali u l-vistu tagħna festa. Ejjew nibdew il-lezzju divina tagħna fuq is-silta sabiħa minn San Mark kapitlu 5 versi 21 sa 43. Wara li Ġesu raġa' qasam bid-dajsa għax-xatt ieħor waqt li kien ħdejn il-baħar inġabret madwaru kotra kbira ta' nies is-soltu. Naraw x'ġara. Ġie wieħed mill-kapijiet tas-sinagoga jismu Ġajru. Dan malli raħ inxteħed f'riġlieh talbu ħafna qallu, binti żgħira waslet fl-aħħar, ejja qiegħed idejk fuqha ħalli tfiq u tgħix. U Ġesu telaq miegħu b'kotra kbira mixja warah, kulħadd iross fuqu. Iżda waslu xi wħud mid-dar tal-kap tas-sinagoga u lil dan qalulu bintek mietet, għalfejn tħabbtu iżjed lill-Mallem. Iżda Ġesu sama x'kienu qegħdin jgħidu u qal lill-kap tas-sinagoga: Tibżax, biss inti jemmen, u maħalla l-ħadd imur miegħu ħlif lil Pietru, il-Ġagobu u l-Ġwanni. Waslu id-dar tal-kap tas-sinagoga u ras storbju sħiħ u n-nies jikbu u jixru. Daħalu qalilhom dan l-istorbju kollu u dan il-biki. Għalfejn, it-tfajla mhijiex mejta imma rieqda u qabdu jiddieħqu bih. Immu keċċihom il-koll il-barra. Miegħu lill-missier it-tfajla, l-omma u lil dawk li kienu miegħu. U daħal fejn kienet it-tfajla, qabdilha jida u qalilha Talita jiġifieri tfajla, qiegħed ngħidlek minnu fih tfajla qamet u qabdet timxi għax kellha 12 sena. U baqgħu minn blwajn bil-għaġeb. U issihom bisħieħ biex dan ma jkun jaf bih ħadd u qalilhom jagħtuha tikol. Ekku eżis semmija nindunaw x'veru li l-ikbar problema li l-bniedem għandu hija l-mewt. Anki l-kelma problema jżejra wis biex tispjega l-orrur il-biża tal-bniedem, speċjalment il-bniedem bla fidi, quddiem din l-esperjenza misterjuża, dan il-baħ, dan li ma nafx se nsib. Tassew li teżisti ħajja oħra, jew il-ħajja bħal nifs li jieqafu daqshekk u aħna l-koll ninsabu f'poġġizzjoni ma taqtax ta' nies dejjem resqin lejn xifer is-sis u jisparixxu qishom qatt ma jeżistew. Dawn huma mistoqsijiet li żgur kulħadd jagħmilhom f'xi ħin jew ieħor. Imma jiġri li l-bniedem jipprova jiddefendi ruħu kontra dawn il-mistoqsijiet. Kif? Billi jaħbihom f'moħħu, jipprova ma jaħsibx fuqhom, jitfinhom taħt it-terapin ta' ħafna attivitajiet, pereżempju il-gost tal-ħajja, tax-xogħol, tal-familja, passatempi, u għall-ħares ma kienx hekk, Imma dejjem hemm xi funeral, spiss tisma' l-qampina tal-Knisja tħabbar li l-quddiesa li jmiss se jkun hemm xi ħadd preżenti kadavere jew taqrab xi mewt ta' xi ħadd ribek fl-età u moħħok jerġa' jibda jberren. Min-natura tiegħu il-bniedem jaljena ruħu u dan u faċli iktar fiż-żożija. Jekk inħarsu lejn is-soċjetà li qed ngħixu fiha, nintebħu b'diversi sintomi ta' debolezza, infermità u saħansitra ta' mewt spiritwali, għax jeħtieġ nifhmu eżis semmija li hemm aspetti ieħor ferm importanti bil-mewt fiżika, il-mewt tal-ġisem, li forsi ftit nagħtu kasa,
U żgur li d-dinja tagħna għandha bżonn ta' tiġdid ta' awmien spiritwali profond. Il-mewt fiżika qed nissel fil-bniedem insikurtà anke jekk ma jaħsibx fuqha qiegħda hemm fis-subkonxju ta' moħħu u timmarkalu il-mod kif jgħix, kif jaħseb. L-Iskrittura tgħid li minħabba l-biża' tal-mewt il-bniedem hu ħafna drabi imġiel jidneb tgħidu li xiġifieri. Jiġifieri li minħabba li jħossu meddet, minħabba li jaf li jiemu huma maduda, il-bniedem jidneb billi jsir egoist jiġbed lejh, jgħix għalih innifsu, anki meta jwettaq opri ta' min ifaħħarhom. U diffiċli immens seħe għall-bniedem li ma rebaħx il-biża' tal-mewt li jkollu intenzjoni retta f'dak kollu li jagħmel. Taraħ kontinwament jaħseb fih innifsu l-ewwel u qabel kollox. Dan ma jagħmlux għax huwa ħażin imma għax hu dgħajjef u marid u l-sir u maħkum minn qawwa ikbar minnu. Eżis semmija, il-mewt tal-ġisem tnissel ħafna mwiet oħra speċi ta' matul ħajjitna, imwiet li niltaqgħu magħhom kuljum. Ħanati xi eżempji, tisbaħ filgħodu, mistrieħ burdata tajba, kollox b'nazzi fil-ħajja. Tqum martek, tgħidlek kelma bil-gof u lilek tweġġek b'xi mod toqtlok. Ittellalek isħab għaddiju l-bnazzi u l-burdata tajba li qomt biha. Issa jiġri li martek jew uliedek marru fis-sliem għax-xogħol imma hemm isibu problema ma' wiċċhom li tinkwithom. Jidħlu fil-mewt, iħossuhom medda u jkollhom jiddefendu ruħu. Iva sissemmija daw l-affarijiet jiġrulna kuljum b'xi mod jien u int immutu mhux f'ġisimna imma fl-ispirtu tagħna. Il-bniedem jagħmel ħafna affarijiet biex jinħeles minn dan kollu u nistgħu ngħidu fil-fatt li l-insikurtà li ġejja mill-mewt hija l-mutur l-imbuttat li l-bniedem jivvinta tant affarijiet u jagħmel tant avvanzi fix-xjenzi differenti u dan jagħmlu għaliex dejjem biex jiskonġra dan l-għadu ta' dejjem u jsib il-ħelsien minn dak kollu li jdallamlu ħajtu. Għalhekk fil-font, l-unika aħbar li għandha tinteressa tassew lill-bniedem li tindirizzalu tassew il-ġerħa li għandu moħbija hija dwar jekk hemm xi ħadd li għandu soluzzjoni għal-mewt, jekk hemm xi ħadd li jaf it-triq lejn ħajja bla tmiem, ħajja semmija garantita u ċerta. Huwa dan ix-xi ħadd biss li jista' jaqleb ta' taħt fuq ix-xorti tal-bniedem, ix-xorti tiegħi u tiegħek. Nafdaw fih. Il-mulej jittama dejjem li aħna nduru lejh u nippreżentawlu il-problemi tagħna, dak kollu li qed inikkitna u jippreokkupana bl-istess sfidi ta' ġajru li kelmu dwar il-gravità tal-istat li kienet fih bintu fejn umanament ma kien hemm ebda rimedju. Ma nibżawx, il-biża' tal-mewt, il-mart u l-inkwiet veru u ikraħ. Imma ikraħ kemm hu ikraħ kollox jintesa meta jgħid dan il-mulej taħt fek u toħorġok minnu. Kif iħoss li hu l-aħjar għalik. Il-mulej joħorġok minnu kif iħoss li hu aħjar għalik. Mhux kif tixtieq int importanti, imma kif iħoss nerġa' ngħidha li hu aħjar għalik. Il-qalb ta' Kristu tħoss quddiem id-dulur u ma tibqax indifferenti quddiem is-sofferenzi, quddiem il-biża' tiegħi u tiegħek u jisma'na dejjem. U dan inissel fija u fik ferħ kbir, gratitudni lejn Alla, ratt il-ħajr. Ħafna mis-salmi huma proprju dan, ratt il-ħajr lil Alla għal ħelsien mill-lawġ u twejr kbir. Iva meta l-bniedem ikun daru mal-ħajt u hemm li jsib lill-Alla għax jew jgħinu Alla jew inkella magħmula tiegħu. Ħafna konverżjonijiet kbar seħħu appuntu f'dan il-waqt tat-tiġrib tal-mewt ta' il-bniedem jibqa' mbellaħ quddiem is-sorpriża li taħżdu li jinduna li Alla jeżisti tassew li hu jieħu ħsieb
u li juġi fostna propju fissija li fija kellu bżonnu il-bniedem u ħelsu. Tajjeb nifmu eżis semmija u dan li sanajt jamila ċara il-ktib tal-erf li jekk Alla ħalaq kollox u ma ħalaqx il-mewt. Le, ma ħalaqx il-mewt. Kien jaf li kienet kapaċi tarraqlu kollox, tarraqlu il-ħolqin kollu u kien jaf ukoll li dan kien se jiġri. Għaliex? Għax hu ħalaq il-bniedem ħieles li jiddeċidi ma ħalaqx robot, Alla u mħabba u l-imħabba mhix violenti ma tisfurza l-lat. L-imħabba tħobb u tittama li tkun maħbuba u daqshekk. Tista' ma tkunx maħbuba u dan hu r-riskju li Alla ħa meta ħalaq ħlejqa li kapaċi taħseb u tiddeċidi. Li kieku l-bniedem iddeċida li jħobb l-imħabba li ħalqitu kien jibqa' fil-ħajja. Għax l-imħabba ma toqtol lil ħadd. Imma fil-ħelsien ekku ġara li kien hemm it-tentazzjoni. Nafu li l-bniedem fil-ħabs maqful f'ċella imsakra tajjeb u għandu jdeħu riġleħ marbutin bil-ktajjen, bosa tiġih tentazzjoni li jaħrab għax jaf li hu impossibbli. Imma neħħilu l-ktajjen u ħallilu l-bib miftuħ beraħ u naraw x'jiġri. U hekk ġara mill-bniedem ħieles. Eżis semmija, Alla ħalaq il-bniedem biex jgħix għal dejjem. Għamlu xbija tal-eternità tiegħu. Imma ġara li dan ġibet lejra tax-xitan l-għadu ta' dejjem tal-bniedem u attakka l-bniedem fil-ħelsin tiegħu. Ġablu suspett fuq l-imħabba li ħalqitu u dan is-suspett dallam moħħ il-bniedem li issa ħassu meddet. Għalhekk il-bniedem jaħseb għal rasu, ma jafdax u jidneb. Jinqata mill-imħabba li ħalqitu bħalma bozza tintefa għax xi ħadd qatala l-kurrent mill-mejn tad-dawl. Din iżgur mewt gravi eżess semmija il-qtuħ mill-imħabba, il-qtuħ minn Alla. It-tweġiba ta' Alla għal-mewt li daħlet fil-bniedem u ħassritlu l-gost tal-ħajja tafu x'kienet. U kienet li Alla papà bat lill-ibnu biex jieħu fuqu id-dnub. Id-dnub tas-suspett li l-bniedem għandu dwar Alla. Li bent Alla jieħu fuq l-ħmerijiet kollha lill-bnedmin wetqu minħabba l-biża' tal-mewt. Sar bħalli kieku kienu biss il-midneb li qatt teżista u biss il-ħati ta' kull dnub li qatt sar. Dan it-toqol kollu qata lill-liben Alla minn Alla nnifsu u din il-mewt. Kristu mit fuq is-salib dejn il-bib ta' Ġerusalem, mhux għax qatlu ħillut jew ir-Rumani, imma għax qatlu id-dnub ta' kull bniedem, inkluż tiegħi u tiegħek. Dan hu fatt meravigljuż għax issa bil-fidi kull bniedem u meħlus mid-dnub u mill-mewt li hi l-konsegwenza ta' dnub. Dawk kollha li tassew b'mod profond jemnu f'dan il-misteru kbir ta' Kristu u fid-dawl tal-fidi jifmu xi jfisser li Kristu mitalihom, x'bidla tal-għaġeb li moħħalla biss kapaċi jaħseb ġabed din il-ġrajja fuq id-destin tal-bniedem tiegħi u tiegħek. Daw kollha li jemnu ishom jitwildu mill-ġdid u jgħixu ħajja tas-sew skont il-qalb ta' Alla. Il-fidi fi Kristu mdendel minn flokna fuq is-salib hija splużjoni ta' dawl. Tnissel l-Ispirtu Qaddis ta' Alla fina u tagħmel li aħna nwettqu mingħajr sforz u tqanżih dawk l-opri tajba li qabel ma kellniex saħħa nwettqu. Meta nħossuna dgħajfa biex ngħixu l-Vanġelu jew naħsbu li hu xi ħaġa li l-bniedem ma jistax iwettaq allura dan jurina li għandna bżonn nikbru fil-fidi f'Ġesu. Ikbar il-fidi, ikbar l-opri tal-fidi li nkunu nistgħu inwettqu. Eżis semmija nifqu ftit tal-pawsa mużikali u niggustaw il-kliem ta' kuraġġ li fiha din is-silta. When I am down and oh my soul so weary, when troubles come and my heart burden be,
then I am still and wait here in the silence until you come and sit a while with me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. Shoulders, you raise me up to more than I can be. There is no life without its hunger. Each restless heart beats so imperfect. But when you come and I am filled with wonder, sometimes I think I glimpse eternity. You raise me up. I can stand on mountains. Stormy sea, and I am strong when I am on your shoulder. Oh, you raise me up to more than I can be. You raise me up to more than I can be. Ekku eżis semmija nkomplu ftit ħsibijiet oħra fuq din is-silta verament importanti. Rajna lil Ġesu f'din is-silta u f'ħafna siltiet oħra bħala t-tabib li jfejja il-mard, imma fuq kollox huwa l-personaġġ li jagħti l-ħajja u r-rebbieħ fuq il-mewt. Smajna li meta Ġesu daħal fid-dar fejn kienet it-tifla ħadilha idea u ordnala tqum l-imħabba u l-qawwa kollha ta' Kristu, jew biex inkun iktar eżatt il-qawwa ta' mħabbtu deru fil-mod delikat imma fl-istess ħin mimli awtorità li bih Ġesu tal-ħajja mill-ġdid lil din it-tifla u ordnala tqum. Ir-rakkont jurina biċ-ċar saliema punt Kristu veru Alla u veru bniedem jaf bil-ħtiġijiet spiritwali u materjali tagħna u hu preokkupat dwarhom ħafna wkoll. Kull ma jonqos biss huwa li wieħed jersaq lejn Ġesu bil-fidi u dan ifiq. Dan jieħu l-ħajja. Itina ferm eżempju ċ-ċenturjun risaq kollu fidi lejn Ġesu, Ġajru kap tas-sinagoga. Iva,
Dan kien jemmen li jekk Ġesu qiegħed idu fuq bintu marida din tfiq. Sakemm Ġesu kien sejjar id-dar ta' Ġajru smajna t-tifla mietet u l-aħbar twaslet lill-missiera. Meta n-nies titlef kull tama, Ġesu jridna eżis semmija nibqgħu nemmnu u nittamaw ukoll meta fajnejna ma tkunx tidher aktar tama u li bentalla kif rajna tal-ħajja lil din it-tfajla. Għal Ġesu ma kienitx mejta imma riqda u propju dawn il-kelmiet mhix mejta imma riqda għandhom iġeluna naħsbu fil-preżenza misterjuża tal-mulej sit il-ħajja din id-dinja tagħna tal-lum li tidher qed tereq taħt il-qawwa tal-mibeda, tal-vjolenza u tal-inġustizzja. Imma le, din id-dinja mhix mejta imma riqda. Fil-qalb ta' kull wieħed u waħda minna hemm iva tħabbad bil-qawwi il-ħajja, l-imħabba ta' Alla. Inħobbu lil Ġesu, infittxuh, niltaqgħu miegħu u aktar qawwi mill-mewt. Isimgħu San Pawl x'jesklama fl-ittra tiegħu lil Korinti, fejn hija mewt ir-rebħa tiegħek, fejn hija mewt in-neggieża tiegħek. Ma fl-istess ħin nisma' lilek tgħidli imma sadattant in-nies għadhom jimirdu u jmutu u min jaf kemm il-darba nies li jemmnu resqu bit-talb lejn Ġesu u talbuh ifejjaqhom. Min jaf kemm missirijiet u ommijiet talbu b'ħerqa kbira u bil-fidi biex Ġesu jfejjaq l-uliedhom u ma jħallihomx imutu u xewqithom ma twettqitx. Allura Ġesu illum m'għadux ifejjaq u jagħti l-ħajja, dan xi ġralu u jien ngħidlek iva ta' għadu, imma mhux dejjem jagħti l-fejqan tal-ġisem u spiss iħalli il-bnedmin jorqdu ir-raqda tal-mewt. Iżda Ġesu illum u dejjem lil kull min irid tassew għadu jeħilsu mit-tieni mewt li titilfu għall-eternità u jagħtih it-tieni ħajja. Iva żissemmija Ġesu u t-tabib u l-ħajja tar-ruħ u ħafna drabi tal-ġisem. Lil dawk li bil-fidi u l-indiema jersqu lejh morda jew mejtin fir-ruħ, Ġesu ifejjaqhom u għadu jisma' wkoll illum dik il-għajta taqsim il-qalb ta' min jitlob bis-sinċerità il-fejqan bil-mart spiritwali għax dan huwa aktar importanti eżis semmija nifhmuha il-mart spiritwali huwa ħafna iktar importanti bil-mart fiżiku u għadu jfejjaq u jagħti dik il-ħajja li hija aqwa minn kull ġid ieħor, aqwa mis-saħħa u l-ħajja ta' din l-art. Din il-ħajja li jagħtina Ġesu hi il-ħbiberija ma' Alla, hi l-għena ta' dejjem. Il-fidi qawwija u l-imħabba mħeġġa ta' Ġajru għal bintu flimkien mat-talba mimlija fiduċja f'Ġesu irnexxielhom ireġġgħu għal ħajja lil bintu. Hekk ukoll l-imħabba tagħna u t-talb għal ħutna morda jew għal mejtin bidnub jaqalgħu il-grazzja ta' ħafna u ħafna konverżjonijiet. Ġesu huwa l-ħajja u s-saħħa tagħna. San Pawl jgħid intom tafu bil-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li minħabba fikom u li kien għani ftaqar biex bil-faqar tiegħu tistanu intom li bentalla sar bniedem biex bis-sagrifiċċju ta' ħajtu jagħtina l-ħajja. Hekk aħna wkoll bil-karità u bl-offerta ta' ħajjitna nistgħu naħdmu għas-salvazzjoni tal-mitinbin. Fit-tmiem l-Evanġelu naqraw li Ġesu wara li qajjem għall-ħajja li tfajla ta' Ġajru qalilhom jagħtuha tikol. Hekk ukoll fost dawk li jemmnu wara li aħna jew oħrajn huma mill-mewt jew il-mart ta' dnub għax dan huwa aktar importanti għedna. Għandna aħna nersqu għall-ikel aħna wkoll u x'inhu dan l-ikel? Nafu li hija l-mamudija li tagħtina l-ewwel ħajja kif ukoll l-ikel tal-qrar li jġeddet fina l-ħajja tar-ruħ u dawn għandhom iresquna bil-ħeġġa u bil-ferħ lejn l-ikla tal-Ewkaristija. U f'din l-ikla żissemmija Ġesu jagħtina s-saħħa u l-ħajja għax bħalma qalu stess min jiekol minn dan il-ħobż dan żgur sa jgħix għal dejjem. Ġesu ltaqa' mal-mewt u ħareġ rebbieħ fuqha. Min jemmen fih jibqa' jieħu sehem mill-istess ħajja li kiseb bil-qawmin tiegħu. Għalhekk għal min qiegħed jgħix din il-ħajja, il-mewt mhix it-tmiem iżda l-pont għal sema ġdid u għar ġdida fih dan l-għażiż Alla missierna. Mhix vojta għalhekk ix-xewqa kbira tiegħi u tiegħek li ngħixu għal dejjem miegħu le mhix ħolma jew frott tal-fantasija għal falliment li ġibna fuqna bidnub u li der li ser ħarbat
din l-akbar xewqa tagħna. Alla weġibna kif smajna b'Ġesu ta' Nazzaret bħala sit il-mewt u jaqsam magħna r-rebħa tiegħu. Huwa b'dan it-twemmin li aħna iva, li aħna nħarsu lejn il-mewt tagħna. Hija b'din it-tama iva li aħna nsellmu l-eżistana li ħallewna waqt li ngħidulhom tibżawx, qatt nerġgħu niltaqgħu. Nispiċċaw billi ngħidu flimkien. Enni Ġesu tiegħi, ninvesti mħabti u kull ma għandi fik, persważa li inti trodli lura mħabtek b'abbundanza, b'ġenerożità inkredibbli. Insellem lilek li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek. The Lord is my shepherd.